Appell qawwi mill-Isqof ta' Għawdex appell sabiex bħala poplu nirrikorru mill-ġdid lejn l-Ispiritu ta' Alla. Monsinjur Anton Tewma wassa dan il-messaġġ fjum il-festa tal-Assunta meta uża l-umilija tal-15 ta' Wissu sabiex jixħed dawl fuq il-problemi reali tas-soċjetà tagħna. Bl-Isqof ta' Għawdex ma jiddejjaq xejn jitkellem apertament dwar kwistjonijiet bħad depressjoni fejn stqarri li bħalissa terz tal-popolazzjoni tant għaddejjem minn problemi li qed ikollha tieħu l-kalmanti. U kemm għandna bżonnu dan l-ottimizmu llum fejn terz tal-popolazzjoni tagħna tieħu l-kalmanti, fejn terz tal-popolazzjoni tagħna tgħaddi minn żminijiet ta' depressjoni. Kemm għandna bżonnu tal-Ispirtu ta' Alla, kemm għandna bżonna din il-kelma li kif qajmet lil Marija. Ara taħsbu li Marija ma kellix inkwiet, ma kellix diffikultajiet hi wkoll tagħha. Ara taħsbu li kienet ħafifa l-istorja ta' tqala tagħha. Ara taħsbu li għalija kienet sempliċi li tispjega lil ġenituri tagħha, li tirraġuna ma' Giuseppi. Ara taħsbu li Marija kienet xi ħaġa speċjali, partikulari, le, kultant tant naqtowha mill-art lil Marija li ma nħalluwix tkun waħda minna. Matul din l-omilija Monsinjur Tewma stqarr li Alla jiftakar f'kull wieħed u waħda minna u l-qawwa ta' Alla tibqa' waħda bla qies quddiem id-diversi problemi li niffaċċjaw. L-Isqof ta' Għawdex appella wkoll sabiex flok nitlewmu fuq dak li huwa sejjaħ ġlied u ċuċati inkunu nies li nħobbu naċċettaw lil xulxin dan fil-waqt li ffoka l-messaġġ tiegħu fuq l-importanza tal-imħabba f'ħajjitna. Intant anke f'Għawdex iċ-ċelebrazzjonijiet Marjani ikomplu nhar il-Ħadd li ġej bil-festa ta' Santa Marija fiż-Żebbuġ fil-waqt li f'Malta tiġi ċċelebrata l-Assunta f'Ħaddingli u l-Imġar.